Għall-ewwel darba isem il-Prim Ministru intrabat mal-iskandlu ta' ħasil tal-flus tal-Bank Pilatus. Dan kif evidenza ġdida li kienet żvelata mill-awtur Robert Aquilina tindika li l-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg ħarġet tonqa għal Antoniella Gauci li kienet Risk Manager ta' dan il-bank minħabba rabtiet illi kellha ma' Robert Abela. Fil-ktieb Pilatus u Laundromat Bank in Europe, Aquilina ppreżenta fatti u provi ġodda fosthom emails illi konfermaw kien fl-iskandlu tal-Bank Pilatus kien hemm qaqbuta sħiħa ta' personaġġi li ddefsu f'din is-saga sabiex attew lil xulxin, tant li qal li dawn huma affarijiet li jiġru biss fil-Korea ta' fuq. Fil-ktieb tiegħu huwa jindika li l-proċeduri kontra waħda mill-uffiċjali tal-Pilatus, Antoniella Gauci, twaqfu ħesre minħabba li l-familja tagħha kellha rabtiet mal-Prim Ministru Robert Abela. Din l-allegazzjoni serjissima titfa' pressjoni enormi fuq Abela u tmexxija ta' Kastilja għaliex għall-ewwel darba isem il-Prim Ministru qed jintrabat ma' dan l-iskandlu ta' ħasil ta' flus. Fil-ktieb Aquilina jgħid li missier Antoniella Gauci u anke huwa kienu klijenti u canvassers ta' Robert Abela. Bl-awtur jindika li dan possibilment kien fattur illi wassal lill-Avukat Ġenerali toħroġ ordni imsejħa nolle prosegue sabiex il-Pulizija ma jmexxux bl-akkużi kontriha. Fil-fatt fil-proċeduri li nbdew kontra Pilatus huma biss il-bank u l-uffiċjal Claudine Santfronier il qed jiġu akkużati. F'April tal-2017 ftit jiem biss qabel issejħet elezzjoni ġenerali bikrija mill-eks Prim Ministru Joseph Muscat, Antoniella Gauci, Risk Manager ta' dan il-bank, kienet inqabdet mill-kameras ta' Net Television meta flimkien ma' li Sadr ħarbu bil-bagalji mill-bank f'Taxbiex. Sa dak iż-żmien ħadd ma kien jaf eżatt x'kien l-irwol ta' Gauci. U b'reazzjoni għal dan kollu l-Prim Ministru Robert Abela fl-ebda ħin ma ċaħad dak li kien żvelat f'dan il-ktieb. Fis-qarrija qasira qal biss li skontu l-awtoritajiet qed jaħdmu f'indipendenza u f'awtonomija sħiħa u jieħdu deċiżjonijiet bis-saħħa li tagħtihom il-liġi skont il-ħaq u sewwa.